Il-partit Laburist tartu vannomina wahda l-kariga ta' deputat mexxej l-affarijiet tal-Parlament. Dik ta' Lewis Grech li ta' fannomina tiegħu il-ġimgħa flaxija. Lewis Grech ġie nominat minn Chris Cardona u sekondat minn Carmenu Vella u Joe Mizzi. L-elezzjoni għal deputat mexxej l-affarijiet tal-Parlament se ssir nhar il-ħamis 27 ta' Diċembru. L-istatut tal-Partit Laburista jipprovdi li deputat mexxej ikun elett jekk iġib 50% u wieħed tal-voti mitfuha mid-delegati. Il-votazzjoni tal-ħamis se tkun miftuħa bejn il-11 ta' filgħodu seba' ta' flaxija fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Ħamrun u f'Għawdex bejn il-11 ta' filgħodu u l-5 ta' flaxija fiċ-Ċentru Laburista tar-Rabat. Lewis Grech twelet il-Ħamrun f'Marzu tal-1947 u huwa missier ta' 3 tfal. Huwa beda l-karriera tiegħu mal-Ermalta sa mitwaqqif tagħha fl-1973 u fost l-oħrajn serva fil-karigi ta' General Manager, Managing Director u Kap Eżekuttiv. Grech kien ukoll direttur tal-Bank Ċentrali ta' Malta, il-Bank of Valletta, il-Middlesea Insurance u l-Malta International Airport. Ilu Europarlamentari Laburista sa mill-2004 u kien ukoll Chairman tal-Kumitat tal-Affarijiet Ekonomiċi u Monetarji tal-Parlament Ewropew. Fl-2007 kien ivvutat ukoll bħala l-aħjar Europarlamentari Malti.